kemm nixtieq li ninvistak, o Ġesu sagramentat, fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandunat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kemm nixtieq li l-ukkelli ta' kemm huma lejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tant qlub lilek kont nati. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Imma lix qalb waħda tajtni kollha lilek ir-rejtna tiegħek bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Il-imqaddes tabernaklu u Ġesu għatla tinsini, fidi u tamma kattar fija u bin-nar ta' mabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi, xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu. It-tarbina bl-ikel tas-sema mulej tbiddilna fi xbija ta' dak li inti trid turina id-dija tiegħu fit-trasfigurazzjoni glorjuża. Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem, il-mulej magħkom. Dritt wara l-quddisa se nkomplu bl-adorazzjoni tal-ħamis se ngħidu t-talba tal-għasar fil-festa tat-trasfigurazzjoni. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej
Insibu paġina 595, 595. O Alla, ejja ihlisni, mulej fit-texenni, gloria lil-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja. Dawl min dawl feddej tad-dinja, o Ġesu fit-tieba tiegħek, il-għaxxieda ta' foħrija li mat-talb qegħdin nofrulek. Inti dert fil-glorja tiegħek li d-disċipli fuq it-tabor, wiċċek sar bħax-xemx bid-dija, bjatu l-ebħa silġ il-bisek. Bibek ġodda rawk titkellem, ma min dik li moddi u ħabrek, biex kull żmien id-dinja temnek u fik tilqa l-Alla tagħha. Mismewi tinstem għal-leħen tal-missieri xandrek bibnu, aħna wkoll fid-dawl tal-fidi nisqarruk sultan tal-eħlejja. Int li joġbok issir bniedem, ħalli s-salva dak li intilef, enna nsiru l-koll bil-grazzja, membri sħaħ tal-ġisem tiegħek. Ruk Ġesu bin Alla, għax għawozzata missirek, li bl-ispirtu rik li d-dinja, bħala d-dija ta' sebtijo. Amen. Ġesu ħamijow lil Pietru u l-Ġabbu u l-ħoħ Ġwanni weħidhom, tellaħhom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Il-kelma tal-mulej lil Sidi, oqgħod fuq il-lemin tiegħi. Saman qiegħed l-edewwa tiegħek mirfes taħt rijlejk. Ix-xettru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-edewwa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek, fuq l-għoljiet imqazza, sa minn qabel is-seb ħannida jien nissiltek. Ħalef il-mulej u ma jisobx bih, inti qassejsa għal dejjem bħal Melkisedek. Sidi fuq il-leminija tiegħek, jidrob islaten fjum il-qilla tiegħu. Mil-wiet jixrob fi triqtu, għalhekk jerfa' il-fuq rasu. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, Ġesu ħamijow lil Pietru u l-Ġabbu u l-ħoħ Ġwanni weħidhom, tellaħkom fuq muntanja għolja u tbiddel qudiemhom. Sħaba kollha dawla ttietom, u minn ġo sħaba nstema' leħen jgħid, dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Nerfa' għajnejja lejn l-għoljiet, mnejn se tiġini l-għajnuna? L-għajnuna tiegħi mingħand il-mulej li jagħmel is-sema u l-art. Ma jħalli qatt li riġlek jotor, ma jonos dak li jħarsek. Ara, la jonos u lanqas jorqod dak li jħares lill-Iżrael. Il-mulej u dak li jħarsek, il-mulej u id-del tiegħek fuq lemintek. Ma tolqtokx ix-xemx binar, anqas il-qamar bil-lejl. Iħarsek il-mulej minn kull deni u iħarislek ħajtek. Il-mulej iħarsek fil-ħruġ u d-dħul tiegħek minn issa u għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, sħaba kollha dawla ttietom, min ġo sħaba nistema' leħen jgħid, dan hu ibni l-Għażiż li fih sibt l-għaxqa tiegħi. Huma u niżlin minn fuq il-muntanja, Ġesu ordnalhom u qalilhom, tgħidu lil ħadd din id-dera, sama bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Alleluja. Issa intom twieġbu fejn hemm ir-risposta u jien nagħmel it-talba tas-salmi. Nibdew flimkien, faħru il-mulej intom ġunus kollha u der fostna bħala bniedem kien iġġustifikat mill-Ispirtu. Faħru der lill-anġli ixandar fost il-ġnus.
فخر الملاي انتم جنوس كلها امنوح il-bnedmin fid-dinja ittieħed fil-glorja tas-sema. فخر الملاي انتم جنوس كلها Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Faħru l-mulej intom ġunus kollha. Flimkien huma u niżlin minn fuq il-muntanja Ġesu ordnalhom u qalilhom tgħidu lil ħadd b'din id-dera sa ma bin il-bniedem ikun qam mill-imwiet. Alleluja. L-Ispirtu jixed ma l-Ispirtu tagħna li aħna wlied Alla. Imma jekk aħna wlied, aħna wkoll werrieta ta' Alla u werrieta flimkien ma' Kristu. Għax jekk naqsmu miegħu fid-tbatija, naqsmu miegħu wkoll fil-glorja. Bil-wifqa, responsorju. Koboru ġmielu ma' quddiemu, alleluja, alleluja. Koboru ġmiel huma quddiemu, alleluja, alleluja. Żboħija u qawwa fis-santwarju tiegħu, alleluja. Alleluja. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Koboru ġmiel huma quddiemu, alleluja, alleluja. Id-dixxipli kif semgħu il-leħen waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom qumu tibżgħux. Alleluja. Għalmiet il-klim tal-Magnificat qiegħed paġna 12. Ruħit faħar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xetajnek u ċokun tal-qaddejja tiegħu. Iva minn issa l-qudiem kun niżel jibda jsejjaħ liħinija. Għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar għaddisu li sem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driju xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Niżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla jiġkejkni. Mela kull ġid lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra b'xejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax takar fil-ħnina tiegħu. Għalma wieħed lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Id-dixxipli kif semgħu il-leħen waqgħu wiċċhom fl-art mimlijin bil-biża'. Ġesu resaq lejhom, messhom u qalilhom qumu tibżgħux. Alleluja. Is-Salvatur tagħna ġeb lid-dixxipli tiegħu x'inbiddel qudiemhom fuq il-muntanja. Nitolbuh b'qalbna qawwa u ngħidulu mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Mulej fit-trasfigurazzjoni tiegħek inti wrejt il-qawmin tiegħek mill-imwiet lid-dixxipli sa minn qabel il-passjoni. Nitolbuk għall-Knisja mazza tiegħek fit-taħbit taqqa-ħtiġijiet tad-dinja biex ir-rebħa tiegħek tbidlilha dejjem ferħ-il-għali tagħha. Mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Kristu inti ħadd miegħek lil Pietru il-Ġakbu u l-Ġwanni weħidhom u tellajthom fuq il-muntanja għolja. Nitolbuk għall-Papa u l-Isfijiet biex jaqdu lill-poplu tiegħek fit-tama tal-qawmien mill-imwiet. Mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Kristu int fuq il-muntanja imlejt bid-dija ta' wiċċek lil Mosè u lil Elija. Nitolbuk għallut il-poplu li ksibt għalik fil-modi biex jistħolu jasal għal-fidwa sħiħa. Mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Kristu inti dawwalt id-dinja meta l-glorja tal-ħalliq feġġet fuqek. Nitolbuk għall-bnedmin ta' rieda tajba biex jimxu fid-dawl tiegħek. Mulej Alla dawwa l-idlamijiet tagħna. Kristu
inta tbiddel il-ġisem imsejken tagħna fis-sura tal-ġisem glorjus tiegħek, nitolbu kalħutna l-mejtin biex jidħlu fil-glorja tiegħek. Mulej Alla l-awwali d-lamijiet tagħna. Fiskit ta' qalbna issa npoġġu ix-xewqat u t-talbiet tagħna fil-qalb ta' Kristu illi jinsab fostna, nitolbu għal-vittmi tal-Lebanon, għal-feruti, għal-mejtejn, għal-familji tagħhom, għal tant insara illi huma numerużi f'din il-belt. Nitolbu wkoll għal-pajjiżna, għall-isfijiet tagħna, nitolbu għal-persuni morda, speċjalment membri tal-komunitajiet tagħna. Niftakru dak il-persuni li talbuna niftakru fihom issa l-mument illi npoġġuhom fil-qalb ta' Kristu. Nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li jinti fis-smawi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema hekk dak l-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għafrinna dnubitna bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la dannix fit-tiġri iżvelisna mid-deni. U Alla fit-trasfigurazzjoni glorjuża ta' ibnek il-waħdini, insaħħaħt il-misteri tal-fidi bix-xhieda ta' misterijietna, u b'mod tal-ħaġi kurejt minn qabel kif aħna konna se nsiru tas-sew li taduttivi tiegħek. Għamil li aħna għaddejja tiegħek nisimgħu leħen ibnek il-għażiż biex jistgħinna nsiru werrieta miegħu. Ibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla u miegħek jgħix wisalta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Imbirku l-mulej Roddu ħajr lil Alla. tal-misteru għal-kubtejna. Ejjew la nadura u dimiriti ġodda surit odma jispiċċa bitwemmin ġo qalbna nħossu dak li sire jara min il-Missir rodu liben qalbna la kuletifi lejom adbe rikta qalbna imħabitna fuqiti li l-Ispirtu li ġej minno ħajruko xejnin azgri. Amen. Nitolbu u Alla li fda s-sagrament tal-aġeb ħallejtinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbu li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina breda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
li jkun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem tal-Ġesu, imbierek l-qal il-mazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Altar, imbierek l-Ispirtu Sant Paraklitu, imbierek l-Kbir Konkalla Marija Santissima, imbierek l-Imqazza Immakulata Kunċezzjoni tagħha, imbierek id-doq glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-Anġli u l-Qaddisin kollha tiegħu. Faru mulejkom ġnus kollha, sebbu popoli kollha, għal-kbira jiddu magħna, u kemm il-mulej jiddu maħal-dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbijin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefatturi tagħna kollha mejtejn, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għattihom mulej, il-mistriet ta' dejjem jistrieħu huma fis-slim. Kantaw risa il-lejl mulejja. Risa il-lejl mulejja. Dal-waqt il-ħajja torqod, kull ħoss imut fiskit, inti li dejjem tammar, fis-seb ta' jum bla tmiem, fid-dlam tal-lejl ħarisna, xerret ġo qlubna islim. Il-lejla tajba l-kulħadd.